Dan huwa budget ta' pajjiż li qed jieħu r-ruħ wara l-pandemija, hekk stqarr id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna. Fern stqarr kif madwar sena u nofs ilu il-Gvern kien ħa deċiżjoni li jagħti priorità lis-saħħa fid-dawl tal-pandemija. Iżda araf li biex ikollok ekonomija b'saħħitha irid ikollok poplu b'saħħtu. Stqarr kif din id-deċiżjoni kienet waħda wkoll favur l-ekonomija. Spjega kif Malta hija l-aħjar fid-dinja fl-irkupru tal-Covid skont l-indiċi tan-Nikkei Asia. Fost l-oħrajn innota kif dan huwa budget ambjentali b'miżuri li jindirizzaw il-bżonn li f'pajjiżna ikonna iżjed spazji miftuħa. Dwar il-kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni li tkellem dwar id-deficit, id-Deputat Prim Ministru stqarr kif id-deficit sar minħabba l-għajnuna kbira lil gvern tal-familji u n-negozji. Hawnhekk semma lista twila ta' għajnuna fosthom loti tal-vouchers tal-€100 għal darba darbtejn u l-investiment qawwi fl-ilblies protettiv għal ħaddiema tas-saħħa. Meta l-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li ma misniex għamilna deficit f'din is-sena tal-pandemija, jgħid li ma misniex għamilna dawn l-affarijiet kollha. U x'kienet tkun l-alternattiva? L-alternattiva kienet tkun qatt, faqar, fallimenti, mart u mwiet. Għalina dan ma kienx possibbli fuq l-aġenda tagħna. Għalina is-saħħa, ix-xogħol u l-għejxien jibqgħu priorità. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana tkellem dwar il-kritika li saret mill-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-finanzjament tal-Gvern, dwar il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż u għannota li qed tingħata l-impressjoni minn uħud li qed jgħidu li dan il-budget b'xi mod qed jitfa' piż ġdid fuq il-finanzi tal-pajjiż. Stqarr kif kull miżura li tħabbret fid-diskors ingħata rendikont ta' kemm ser tiswa u kemm minnha ser igawdu nies. Huwa qal kif il-Partit Nazzjonalista huwa l-istess partit li fl-2012 daħħal il-pajjiżna fi proċedura ta' deficit eċċessiv. Qal li din ġrat lilhom għaliex m'għandhomx kredibilità fil-qasam fiskali ta' pajjiżna. U l-bieraħ għamilt ukoll numru ta' minuti nolli il-front pages tal-gazzetti se nfallu, ħanalqu, hemm se jitkisser, se jitkeċċew in-nies. Ġara xi ħaġa minn dak kollu li pprintjajtu s-sena l-oħra? Le. Le, ma ġarax. U ma ġarax mhux b'kombinazzjoni. Ma ġarax għaliex dak li qegħdin nagħmlu konvinti minnu. Il-politika fiskali li qegħdin inħadnu, il-mod diskrezzjonarju, ġifieri meta l-gvern ikun irid jonfoq b'mod li jiffoka f'ċertu setturi, huwa magħmul bi ħsieb.